Merħba għal din il-11 il-video lezzjoni fis-sensiela. Illum se nħarsu ftit aktar lejn il-funzjoni tal-autocorrect. Fil-video lezzjoni ta' qabel din rajna kif għal Malti nista' nuża biex tbiddilli awtomatikament il-hyphen normali għal non-breaking hyphen. Imma nafu li meta nkun qed noħloq dokument bl-Ingliż, din tista' sservini wkoll biex il-Word tikkorreġili awtomatikament ċerti żbalji ortografiċi komuni. Dan nistgħu nagħmluh bil-Malti wkoll, imma rridu nżommu f'rasna ċerti affarijiet. Ħanaraw għaliex. Kif qed naraw dan id-dokument huwa bl-Ingliż. Fl-istatus bar taħt net tal-iskrin qed nara l-lingwa ssettjata għall-Ingliż. Mela, biex niftħu l-għażliet tal-autocorrect immorru fuq File, Options, Proofing u Autocorrect Options. Fuq net tal-paġna nistgħu naraw li qed naħdmu bl-Ingliż, English UK. Jekk niskroljaw il-lista ta' affarijiet li l-autocorrect huwa ssettjat biex jikkorreġi awtomatikament, naraw li l-ewwel hemm ħafna simboli u emoticons. U mbagħad hemm lista sħiħa ta' żbalji ortografiċi komuni li wieħed jista' jagħmel waqt li qed jittajpja. Dawn l-autocorrect se jikkorreġihom awtomatikament. Issa, ħalli nagħlqu l-autocorrect minn hawn u ntellgħu dokument bil-Malti. Kif qed naraw dan id-dokument huwa bil-Malti għaliex fl-istatus bar isfel taħt net tal-iskrin qed nara l-lingwa ssettjata għal Malti. Mela, ħanerġgħu niftħu l-għażliet tal-autocorrect minn File, Options, Proofing u Autocorrect Options. Fuq net tal-paġna issa qed naraw li qed naħdmu bil-Malti. Jekk niskroljaw il-lista ta' affarijiet li l-autocorrect huwa ssettjat biex jikkorreġi awtomatikament issa naraw li hemm biss is-simboli u l-emoticons għaliex l-autocorrect issa m'għadux marbut mal-Ingliż u għall-Malti jien għadni ma ssettjajt l-ebda bidla awtomatika. Għalhekk irridu niftakru li bħalma kull dokument fil-Word għandu l-lingwa ssettjata separatament, bl-istess mod, is-settings li nagħmel fl-autocorrect se jirriflettu l-lingwa li qed jaħdem biha d-dokument li għandi miftuħ dak il-ħin. Każ tajjeb ħafna biex nużaw bħala eżempju hawnhekk huwa l-ortografija l-ġdida li jintroduċa l-Kunsill Nazzjonali tal-Malti fid-dokument it-triq lejn deċiżjonijiet wieħed. Huwa faċli li wieħed li jkun imdorri jikteb kelma b'tali mod jittajpja bl-ortografija l-qadima mingħajr ma jaħseb. Nistgħu nissettjaw lil-Word biex jikkorreġi l-ortografija l-ħażina awtomatikament permezz tal-autocorrect. Mela, ħalli nagħlqu l-autocorrect issa u nibdew dokument ġdid. Hawnhekk se nittajpja l-ewwel żewġ kelmiet fil-lista li tinsab f'paġna 10 tad-deċiżjonijiet u se nittajpjhom bl-ortografija l-ħażina. Billi għadni ma ssettjajt xejn fl-autocorrect, l-ortografija li ttajpjajt se taqpa' kif inhi u l-Word mhu se jirranġa xejn. Issa, ħalli niftħu l-autocorrect. Nerġgħu File, Options, Proofing, Autocorrect Options. Immur fuq il-kaxxa tar-Replace fis-sezzjoni Replace Text as you Type. Suppost il-cursor diġà qed jidher itebteb fiha. Nittajpja l-kelma bl-ortografija l-ħażina. Nafas it-tast tat-tab
biex naqbes għal kaxxa li jmiss with. Issa hawnhekk nittajpja l-ortografija tajba. Niklikja il-buttuna add u kif qed naraw il-kelma żdiedet fl-aħħar nett tal-lista. Issa ħanamlu l-istess ħaġa bil-kelma l-oħra. Mela, nerġa' niklikja fuq il-kaxxa tar-replace fis-sezzjoni Replace Text as You Type biex impoġġi il-cursor fiha u nittajpja l-ortografija l-ħażina tal-kelma li jmiss. Nerġa' nafas it-tab biex naqbes għal kaxxa l-oħra u nikteb il-kelma bl-ortografija tajba. Issa niklikja il-buttuna Add u nerġa' nara li l-kelma żdiedet fl-aħħar nett tal-lista. Issa niklikja OK u OK biex noħroġ mill-autocorrect u mill-options. U nippruvaw l-autocorrect. Mela, f'vers ieħor nittajpjaw l-istess żewġ kelmiet. Se nibda bl-ewwel kelma. Ħanittajpjaha ħażina naturalment. Issa nosservaw li sissa għadu ma ġara xejn. Imma issa ħanittajpja l-ispazju. Mela, kif qed naraw l-autocorrect ikkorreġili il-kelma awtomatikament. U nosservaw ukoll li biex l-autocorrect taħdem, irrid nafas l-spacebar wara l-kelma biex il-word ikun jaf li dik hija l-kelma sieħa li jrid jiċċekkjali. Ħalli nerġgħu naraw kif taħdem bit-tieni kelma. Nafa spazju u jirranġajli waħdu. Mela, kif wieħed jista' jara bi ftit paċenzja nistgħu ndaħlu l-ortografija l-qadima kollha hawn u naqilbuha għal dik il-ġdida. Ta' min josserva li l-autocorrect taħdem biss waqt li nkun qed nittajpja. Jiġifieri dokumenti lesti li għandhom ortografija ħażina l-autocorrect ma jikkorreġihomlix. Ma ninsewx ukoll li kull fejn għandi korrezzjoni bl-autocorrect nista' mmexxi l-mouse fuqha u tidirli il-kaxxa l-blu. U tidirli wkoll anki l-autocorrect option hemmhekk. Immexxi l-cursor ftit l-isfel u nara li għandi l-menu ta' għażliet. Li fosthom nista' inħassar dak il-każ wieħed ta' korrezzjoni awtomatika. Jew inkella inwaqqaf lil Word milli jikkorreġili kull każ f'dan id-dokument. Jew nista' wkoll anki nidħol fl-għażliet tal-autocorrect ħalli nkun nista' nżid jew inħassar settings oħra tal-autocorrect. Mela, dan huwa kollox dwar l-autocorrect. Fil-video lezzjoni li jmiss se nibdew nitkellmu dwar it-track changes.